tal-Knejjes Malta. Dan huwa Radio Marija fl-istudio smana ingħaqad Fader Hayden Williams, Franġiskan Kapuċin li se jitkellem fuq is-suġġett attwali li għandu x'jaqsam mat-twemmin Kattoliku. L-għodwa tajba. Selmillek Charles, insellem anka l-semmija kollha ta' Radio Marija. Huwa pjaċir tiegħi li għandna din l-opportunità sabiex inkunu nistgħu nirriflettu ftit fuq aspett mill-kelma tal-Alla u naraw kif jolqot anke l-ħajja tagħna llum. Dak li se nagħmlu huwa proprju minn għandu l-kelma tal-Alla ħdejh inħeġġitkom sabiex malajr issibu l-Vanġelu ta' San Mattew kapitlu 13 u sibu minn vers 3 sa fer 9 issa naqraw flimkien, però fl-istessin nixtieq ngħidilkom issa li wara r-riflessjoni li se jkollna flimkien nistedinkom sabiex tkunu tistu tkomplu taqsmu esperjenzi tagħkom, tikkommentaw, żidu l-idea tagħkom dwar li se nitkellmu fuq u permezz tal-linji li ċemplunna fuq 2-1-453-106 fl-istessin tistgħu anke tibatu il-messaġġi tagħkom fuq 79-79-10-23 tistgħu tibdu tagħmlu dan anke minn issa waqt li nkunu qegħdin naqsam magħkom din ir-riflessjoni tagħna llum. Fil-Vanġelu ta' San Mattew eżistijaj se naqraw din il-parabola li żgur kemm aħna l-kol kemm aħna smajnija, però importanti li nħaffruha ftit. Il-parabola tal-bidwi li joħroġ jiżra iż-żerrija. San Mattew jgħidilna hekk. U Ġesu qalilhom. Darba wieħed bidwi ħareġ jiżra. U għaw jiżra xi żerrijat waqgħu mal-mogħdija. Ġew la safar u naqruhom. Oħrajn waqgħu fl-art kollha blat, fejn ma kienx hemm wisq ħamrija u malar libtu. Għax il-ħamrija ma kienitx fonda. Iżda mbattelet ix-xemx u nħarqu nixfu, għax ma kellhom xeruq. Oħrajn waqgħu qalb ix-xewk, u x-xewk kiber magħhom u ħonqhom. Imma oħrajn waqgħu fart tajba u għamlu l-frott minn 100, minn 60, minn 30. Min għandu widnejn ħajjisma'. Ġesu eżistijaj jagħti din il-parabola wara jitkellem għaliex hu jitkellem bil-paraboli imbagħad ifisser din il-parabola. U ħnaddu mill-ewwel eżistijaj nimxu mat-tifsira stess li Ġesu jagħti dwar din il-parabola u naraw kif nistgħu napplikawha fil-ħajja tagħna personali illum anke fiċ-ċirkustanzi konkreti li aħna ngħixu fihom. Ġesu l-ewwel ħaġa fil-vers 18 imbagħad biex jibda jispjega din il-parabola jgħidlek mela isimgħuha intom il-parabola ta' dak li ħareġ jiżra. U l-ewwel ħaġa li xtaqt naqsam magħkom hija din. Il-fatt li Ġesu nnifsu jinterpreta ifisser huwa stess il-kelma tiegħu. Mela Ġesu jagħti il-parabola u Ġesu ifissirha. Kemm għandna bżonn neżisti fil-mixja tagħna, anke fil-mixja tagħna personali u fil-mixja tagħna fil-komunità bħala Knisja. Mhux biżżejjed li nkunu smajna il-kelma, però għandna bżonn nduru lejn il-mulej u dawk li jirrappreżentaw fuq din l-art, jiġifieri s-saċerdoti l-isfijiet, biex ifissrinna il-kelma. Alla mhux biss jagħtik kelma, imma Alla jrid ifissirlek il-kelma. Fil-fatt jeżistijaj ħanaraw kif din hija l-ewwel sitwazzjoni ta' min jisma' l-kelma li hemm bżonn jifhimha. Il-punt huwa li aħna mhux biss ridu nxandru l-kelma tal-Alla, però tant nies għandhom bżonn li di tiġi mfissra lilhom. Tant ma jisimgħuhiex u allura qishom ma semgħu xejn, tant dawk li jisimgħuha u ma jifhmuhiex, tanto meglio l-istess ma jħallix effett fil-ħajja tagħhom għax ma jkunux fehmu dik il-kelma. Din naturi li nneżisti kemm għandna bżonn nimpenjaw ruħna l-ewwel ħaġa wkoll li aħna nfittxu min nifhemna din il-kelma. Llum grazza tal-Alla għandna diversi mezzi fil-Knisja f'Malta kif wieħed jista' din il-kelma li jisma' tiġi mfissra lilu wkoll. Għandna tant laqat li jsiru fil-parroċċi, għandna r-Radio Marija li tant u tant nistgħu ngħidu li kontinwament isu bħal Ġesu Radio Marija li jfisser il-kelma tal-Alla b'tant programmi, tant persuni li jagħtu s-sem tagħhom. Anke fuq livell iktar ta' studju forsi għandna korsijiet li nataw għaw Malta minn għaqdiet li huma speċjalizzati fil-Bibja, għandna korsijiet anke fuq livell iktar wiesa ta' teoloġija fil-qasam Bibliku wkoll fl-Università fil-Fakultà ta' Teoloġija. Ġifieri dan huwa kollu l-mod kif il-Knisja tkompli tfisser il-kelma.
U importanti aħna li ma nifqux fuq l-ewwel livell li nisimgħuha biss, dak ġewwa ħafna, però jridu ngħaddu minn livell li aħna irtu kien hemm min ifissirilna u l-mulej Ġesu din kien jagħmilha man-nies ta' żmienu u jibqa' jagħmilha magħna. Dan ifisser ukoll eżistijej li aħna ma nix nippretendu illi mill-ewwel kif inxandru l-kelma talla in-nies sejrin jifhmuna. Għax id-drabi ngħaddu minn ir-realtà, anke fi żminijietna pereżempju, meta l-Knisja tagħti it-tagħlim tagħha fejn jien fuq l-IVF, it-tagħlim tagħha fuq iż-żwieġ u d-divorzju, it-tagħlim tagħha fuq ir-relazzjonijiet omosessuali, it-tagħlim tagħha fuq il-kontraċettivi. Ma nippretendux dak li jkun se jaqbad jifhem kollox mill-ewwel. Għandna bżonn din il-paċenza li nibqgħu nfissru, li nibqgħu nagħmlu kif Ġesu kien jagħmel. Issa din irridu noħduha fuq livelli tant wiesa'. Il-Knisja viżavi l-poplu sħiħ, l-insara bejnietna, is-saċerdot fil-parroċċja tiegħu, tant ċirkustanzi fi gruppi u faqdiet li rridu nfittxu mhux biex jissandir tal-kelma imma l-ispjega tal-kelma. Għandna bżonn il-ħin eżistijej u għandna bżonn il-paċenzja biex inkunu nistgħu nagħmlu dan fil-mixja tagħna. Il-Vanġelu jgħidilna li dan il-bidwi li joħroġ jiżra huwa Ġesu. Ġesu eżistijej iqabbel lilu nnifsu ma' persuni illi n-nies fi żmienu setu faċilment jidentifikaw lilhom infushom magħhom. Faċli. Allura Ġesu juża l-immaġni tal-bidwi u darb'oħra Ġesu juża l-immaġni tar-raj u darb'oħra juża l-immaġni tas-sajjiet. Huma tliet realtajiet illi Ġesu jirreferi għalihom biex iqabbel lilu nnifsu magħhom b'tali mod biex in-nies ikunu jistgħu jifhmu aktar minnu dan Ġesu u x'qiegħed jagħmel dan Ġesu. Huwa bidwi, huwa raj, huwa sajjiet. Anke aħna eżistej fi żminijietna din ħaġa wkoll turina. Kif meta aħna nitkellmu minn Ġesu, m'għandniex nippretendu nistennew dak li jkun se jaqbad jifhimna mill-ewwel. Anke Ġesu fi żmienu n-nies rawh fiżikament ukoll kienet ikellimhom dwaru permezz ta' paraboli. Anke llum il-ġurnata eżistej biex ngħinu l-poplu Talla, ngħinu n-nies ta' żminijietna jiltaqgħu jiskopru disbuħija ta' dal-persuna tant għażiża lina Sidna Ġesu Kristu. Għandna bżonn waslu ħanka b'dan il-lingwaġġ li n-nies jistgħu jifhmu illum, mhux b'lingwaġġ tal-bieraħ. Eżistijej, din hija responsabilità li lilna tittimpenjana kemm fit-talb u kemm fl-inħabbru daqsxejn moħħna. Dak il-moħħ l-mulej tagħna rridu nisqgħu b'mod tajjeb. Kif aħna nistgħu nippreżentaw il-Ġesu b'mod li n-nies tal-lum jistgħu jidentifikaw lilhom infushom miegħu. Ċertament Ġesu laqwa bidwi, laqwa sajjiet u laqwa suħraj, imma jgħid li huwa bħal bidwi, bħal sajjiet u bħal raj. Ħaġa oħra rridu nieħdu eżisti minn din ir-realtà ta' dil parabola qabel ma neħtlu fid-dettalji tagħha mbagħad hija l-fatt li dan il-bidwi jiżra kullimkien, jiżra fil-ħamrija tajba, jiżra fil-blat, jiżra fejn hemm xi ruq sodi, fejn hemm ftit ħamrija, jiżra fil-mogħdija. Għandna din is-sens li dan il-bidwi huwa ġenerus. Ma tantx joqgħod jikkalkola eżattament din iż-żerrija fejn se taqa' jaqbad u jxerrida ma' kullimkien fil-veru sens tal-kelma. U din eżistijej din l-attitudni ta' dan il-bidwi simbolu ta' Ġesu u dik iż-żerrija hija l-kelma Talla kif jgħidilna Ġesu nnifsu. Diżitturi tirrifletti ftit anke lilna. L-ewwel ħaġa irridu naraw kemm il-mulej huwa ġenerus fil-kelma li jagħtina, kemm hu ġenerus fil-grazzi li jagħtina. Però fl-istess ħin din titiġġiegħel lilna eżistijej. Tejna nistaqsu ftit lilna nfusna, aħna ħniex ġenerużi bħal dan il-bidwi. Aħna ħniex ġenerużi f'din ix-xandir tal-kelma. Aħna ħniex nimpenjaw lilna nfusna verament kif b'dan il-bidwi ma joqgħod xejn u dika ħataq fuq il-modija ta' mhux ħata tifrot mela ma nagħtijiex il-kelma u dika isma' mhux ħata ta' ħafna frott anke kif tidher daqsxejn tajba mela ma niżrax hemmhekk. Dan il-bidwi ma jmurx jiżra biss fil-ħamrija li żgur ħatat il-frott. Din noqogħdu attenti għaliex anke aħna fi żminijiet eżistej, aħna ngħixu f'realtà ta' persuni li inqatgħu kompletament mill-Knisja, ma rridux jafu, huma kontra l-Knisja. Persuni nqatgħu mill-Knisja però mhumiex kontra l-Knisja, huma ġast birda. Għandna persuni li huma fil-Knisja illi qegħdin hemmhekk għall-obbligu, għandna persuni li huma fil-Knisja għaliex iridu verament jagħmlu mixja, u għandna nies illi twildu mhumiex insara f'pajjiżna, u għandna nies li kienu nsara u qalbu r-reliġjon tagħhom.
Aħna l-kelma Alla ma nistgħux ngħidu ara, ħa niżiraw biss f'dawk li jiġu l-Knisja, f'dawk li huma ħamrija tajba, ġifier mhux li jiġu l-Knisja kollha ta'. Dawk li jiġu l-Knisja ma huma b'ċerta impenn, huma lajċi impenjati, dedikati, inkellmu l-dawk il-kelma niżru hemmhekk għax hemmhekk ħatat il-frott. Inkunu bil-maqlub tal jagħmel Kristu. Aħna rridu nkunu bħal Ġesu fi żminijietna. Li din iż-żerrija jagħtiha lil kulħadd teżistijej. U aħna rridu noqogħdu attenti illi ma nċaħdu lil ħadd milli jisma' l-kelma Alla, lil ħadd. Anka persuna li hija divorzjata, anke qed tgħix f'adulterju għandha dritt li tisma' l-kelma Alla. U dritt mhux jiena ntiwla, u laqas il-Knisja ma tiwla, id-dritt tiwla l-imbierek. Dan il-bidwi, din il-kelma jagħtiha lil kulħadd, anke jekk int magħtuh mill-Knisja, int għandek dritt li tisma' kelma Alla. Jekk tirrifjuta affarijiet tiegħek m'aħna ma nistgħux inċaħduk minna. Int min int għamilx kont kien x'kien il-passat tiegħek, il-kelma Alla hija indirizzata lik, Alla għandu kelma ta' mħabba u ħniena x'jgħidlek. U aħna l-kol kemm aħna bħala Knisja. U bħala Knisja mhux qed nitkellem biss tal-isfijiet tagħna għalina s-saċerdoti reliġjużi, imma għal kulħadd. Ma nistu nċaħdu lil ħadd mill-kelma. U llum nixtieq tistaqsi ftit lilek innifsek ara inti x'ċaħħad il xi ħadd mill-kelma. Inti nċed tiżra ma' kulħadd fuq il-post tax-xogħol, bil-kelma, bl-eżempju tiegħek, b'kelma tajba, mod dirett xi kuntant billi titkellem dwar Ġesu billi x'għandar il-Vanġelu. Imma ara kemm xi ħadd f'qalbek li donnok inti qtajta li dan xejn, mhux ħadd wassallu bl-ebda mod xejn dwar Ġesu fil-ħajja tiegħu. Eżistijej, anke jekk ħadd jista' jkun ibesu diffiċli, anke jekk ħadd huwa blat, Ġesu jiżra fuq il-blat. Hija l-loġika lina ma tagħmel sens, imma l-mulej jiżra xorta fuq il-blat. Għax il-qawwa tal-kelma jekk aħna nikkollaboraw magħha, għandha l-qawwa li dak il-blat kisru. Iż-żon qorwa jibes, imma biex kisru wkoll. Jiġifieri eżistijej, ma rridu naqtaw qalbna min ħadd, u din nixtieq nagħmel appell kbir anke mod speċjali l-ġenituri quddiem uliedhom li forsi tbedu mill-Knisja m'għadhomx jemmnu jew birdu ma rridux imorru qudis il-ħadd. Il-kelma tagħkom, l-eżempju tagħkom, anke jekk huma blata f'dan il-mument, tibqgħu tiżiraw. U mbagħad inħallu f'idejna l-imbierek biex ikabbar eċetera. Imma aħna rridu nibqgħu niżiraw anke f'ċirkustanzi li jidhru l-loġiċi li ma jagħmlu sens. Rridu niżiraw ġenerożità kbira ma' dan il-bidwi. Bħal dan il-bidwi li huwa ġeneruż. Fl-istess rridu nħarsu eżistili Alla huwa ġeneruż magħna personali. Għaliex aħna daqqa blata il-modija. Xi kuntant aħna ħamrija baxxa, xi kuntant aħna bix-xewk u xi kuntant aħna ħamrija tajba. Ġifieri aħna eżistijej maħniex dejjem l-istess. Noqogħdu attenti qabel ma nippuntaw subajna lejn l-oħrajn. Aħna wkoll fil-ħajja tagħna xi kuntant isna bħal platti dur. U daqqa nkunu faċċata u daqqa nkunu oħra. Imma l-mulej Ġesu ma joqgħod xejn tara jien għal dan ħadd il-kelma biss meta huwa tajjeb miegħi. Il-kelma jagħtina b'mod tan ġeneruż, jagħti kelma minn hawn, smajt kelma fuq qudies, kelma ta' ħabib, sibt messaġġ fuq Facebook biex ħalbatlek messaġġ b'referenza reliġjuża, ġiet artiklu b'referenza spiritwali. Il-mulej il-kelma tiegħu b'ġenerożità, sekk il-mulej jimxi miegħi b'dil-ġenerożità. Għaliex jien m'għandix nimxi, ma nista' żminijietna b'dil-ġenerożità. Ejjew nkunu ħalja fix-xandir tal-kelma eżistijej. Ma naqtawx qalbna. Kif jgħid San Pawl sus f'ħinu, f'waqtu u f'barra minn waqtu, in season and out of season, f'waqtu u barra minn waqtu. Kemm għandna bżonn eżistiji konna din il-ħeġġa għax-xandir tal-kelma, f'waqtu u barra minn waqtu fil-ħajja tagħna. Ħaġa oħra li dan il-parabola tatina qabel ma nitlu fid-dettalji tagħha dawn b'mod ġenerali, hija li din iż-żerrija Ġesu jqabbel il-kelma Alla ma' żerrija. Issa żerrija interessanti eżistija għaliex iż-żerrija fiha il-potenzjal kollu li ssir siġra. Imma dan il-bidwi ma jħawwilx siġar. Dan il-bidwi jisra żerrijat. Illi jistgħu jikbru fl-ambjent it-tajjeb u jsiru siġra kbira. U dan jurina eżistej Ġesu kif jimxi magħna biex aħna nimxu hekk mal-oħrajn ukoll. Ma rridux nibdew minn affarijiet kbar ma' persuni li nqatgħu mill-Knisja jew ġejjin lura fil-Knisja jew għadhom qed jisimgħu dwar Ġesu l-ewwel darba. Irridu nibdew mill-affarijiet iż-żgħar li mbagħad ikollhom il-qawwa li jikbru huma stess ġewwa fihom f'mixja li huma jagħmlu. Għax inkella nispiċċaw naqtaw qalb in-nies. Jiġifieri Ġesu mexxa pass pass man-nies fil-ħajja tagħhom kif naraw Ġesu għamel mad-dixxipli ta' Emmaus. Ġesu jagħmel mixja pass wara l-ieħor. Xi kuntant aħna eżistijej
Sfortunatament, anka f'pajjiżna, qiegħed jiġrilna li aħna nistennew anka bħala Knisja xi kultant illi nies se jimxu perfettament fuq it-tagħlim tal-Knisja fuq issues li huma tant kbar u tant huma serji fil-ħajja tagħhom. Mingħajr ma nagħmlu żerrija żgħira qabel. Jiġifieri nippretendu li sa f'ħajjithom ħadd inbena siġra. Jekk maħniex niżru żerrija żgħira, is-siġra mhux ħadd tkun qed hemmhekk ħbieb tiegħi. U żerrija żgħira li minna rridu nibdew dejjem hija l-imħabba tagħha lejn il-bniedem. Mhux mid-dnub tal-bniedem. Il-Kristjaneżmu ma jitlaqx mid-dnub tal-bniedem, il-Kristjaneżmu jitlaq minn kemm Alla ħabb lil kull bniedem minkejja li huwa midneb. Alla ma jħobbniex għax maħniex midinbin, iħobbna x'aħna midinbin. Alla ma jħobbniex barra mid-dnub tagħna, Alla jħobbna fid-dnub tagħna. Din jeżisti l-ewwel żerrija żgħira li tittinżera f'qalb ta' kull bniedem. Inutli ngħidulu ma tistax titlaq il-martek, ma tistax tiddivorzja, ma tistax tagħmel hekk, ma tistax tagħmel hekk. Inutli. Jekk ma nitilqux minn din iż-żerrija l-iktar żgħira f'qalb il-bniedem. Kif jista' il-bniedem tal-lum jaċċetta t-tagħlim ta' Ġesu li f'għajnejh huwa jibes ħafna mingħajr ma jkun aċċetta u esperjenza l-imħabba ta' Ġesu għalih? Dik tagħmel id-differenza kollha. Jiġifieri, meta n-nies isibuha diffiċli biex jaċċettaw il-Vanġelu l-kelma tal-Alla t-tagħlim tal-Knisja, għax ma jkunux għamlu esperjenza ta' Ġesu. Għax meta dduq lil Ġesu fil-ħajja tiegħek taf li dik il-kelma hija kelma ta' mħabba. U allura ir-responsabilità qiegħda fuqna mhijiex fuq in-nies illi hija diffiċli biex jemmnu jaċċettaw il-Vanġelu t-tagħlim ta' Kristu u t-tagħlim ta' Knisja. Ir-responsabilità qiegħda fuqna aħna li nemmnu minn fejn qegħdin nibdew ma' dawn aħutna dawn li Ġesu taħajtu għalihom l-istess kif taħajtu għalina. Li ma' żerrija aħna qegħdin niżiraw fil-qalb tagħhom. Jekk mill-ewwel irridu nippjantaw siġra ġewwa fihom, aħna stess inkunu qegħdin nifgawhom. Immek fihom nagħmlu bħal Ġesu dan il-bidwi li jiżra żerrija li fiha iva mbagħad ma' żmien tikber u tagħti il-frott tagħha. Allura dik differenza kbira, l-mulejja għallimna niżiraw bl-affarijiet iż-żgħar fil-qalb ta' min għadu qed idur il-mulej għadu qed jiskoprih. Din kienet anke realtà li fil-bidu tal-Knisja kien hemm bżonna. Meta pereżempju kien l-kwistjoni ta' ċirkonċiżjoni jekk issir xluda bil-maxxir nisrani, kienet mixja bil-mod il-mod mal-Ispirtu Santu f'diskussjonijiet li l-ewwel apposti għamlu bejniethom sabiex waslu t-triq li kienet tarġa. San Pawl stess jagħtina dal-eżempji li jekk inti nisrani u tikolli kellu frut lil Allat minti tagħmel xi ħażin, hemmhekk il-ħuk tiskandalizzah, tiklux, imxi pass miegħu, ibda b'dal affarijiet. Eżisti, din ara ħafna importanti fi żminijietna. Għaliex jekk aħna maħnis se nagħmlu mixja, u għandna bżonn nagħmlu mixja mill-bidu, ejjew naffarentaw ir-realtà kif inhi f'pajjiżna. Aħna f'pajjiżna f'Malta u f'Għawdex għandna bżonn nibdew mill-bidu. Fejn tidħol fidi nisranija eżisti. Fil-maġġoranza ta' ħutna Maltin, irnoblu din hija sfida li aħna għandna. Ejjew nilqawha b'ħafna entużjażmu, b'ħafna fer, b'ħafna tama, b'ħafna possibilità tal-grazza tal-li taħdem. Għaliex din il-kelma eżistijaj ħaġa oħra rridu nirriflettu fuqha din iż-żerrija ma joħloqx il-bidwi. Il-bidwi ma joħloqx iż-żerrija u il-bidwi jmur jiżraħħa. U anke aħna eżistijaj bħala evanġelizzaturi, din il-kelma li aħna mistiedna bħal Ġesu biex inxandru, din il-kelma mhijiex tagħna. Hija l-kelma li tagħna Sidna Ġesu Kristu. Anke Ġesu stess ma taniex il-kelma tiegħu biex ngħidlek, imma tagħna l-kelma tal-Missier. Isimgħu ftit Ġesu għaw x'għandna pereżempju jgħidilna Ġwan il-Battista f'San Ġwan kapitlu 3 vers 34 meta jgħid għax dak li batu Alla jgħid il-kliem ta' Alla. Mellek aħna il-mabawtin illum il-ġurnata tal-mulej, aħna ma ngħidux il-kliem tagħna, ngħidu l-kliem tal-mulej. F'San Ġwan kapitlu 7, vrus 16-18, Ġesu jgħidilna hekk. Min irid jagħmel ir-rida tiegħu jaf jekk dan it-tagħlim huwiex minn Alla jew jekk kienx ngħid xi ħaġa minn tiegħi. Min jgħid xi ħaġa minn moħħu jkun qiegħed ifittex il-glorja tiegħu nnifsu, iżda min ifittex il-glorja ta' min ikun batu, dan ikun jgħid is-sewwa u fih ma jkun hemm ebda erqa. Ġesu jgħidha ċar u jgħid il-kliem ta' min batu. L-istess jgħidilna f'San Ġwan kapitlu 12 vers 49. Għax jien meċċejn minn moħħi, imma kien dak li batni jiġifieri l-Missier li ordnali x'ngħid u nitkellem. L-istess Ġwanni kapitlu 14 vers 24 jgħidilna min ma jħobbnix ma jħares kliemi u l-kelma li qegħdin tisimgħu mhijiex tiegħi imma tal-Missier illi batni.
Aħna l-istess bħal Ġesu eżisti, il-kelma li aħna nagħtu mhijiex il-kelma tagħna, imma l-kelma ta' Ġesu li batna. Mela jew nafdaw li din il-kelma għandha qawwa fi anfisha bħal żerri għandha l-qawwa li tikber. Aħna il-fidi nisranija eżisti biex nuża kelma li llum saret klixen ħin kollu jisemmuha xi kuntant tiddejjaq tismaħħa wkoll. Il-fidi nisranija mhijiex impożizzjoni, aħna mhux vera li nimponu l-fidi tagħna, aħna nipproponu l-fidi tagħna eżisti. Il-fidi nisranija għad minn posta, il-fidi nisranija proposta. Bħalma Ġesu għamil magħna. Ġesu jiġi proponinna lilu nnifsu bħala triq il-verità u l-ħajja, bħala l-unika triq verità u ħajja, jekk ma naċċettawx għandha konsegwenzi tagħha. Ma d-mulej laqas imponija fuqna, jipproponija lilna. Ġifieri aħna eżisti rridu nkunu konxi li dil-kelma mhijiex tiegħi u dil-kelma rrid ngħaddija b'fidiltà li Ġesu naddu dak li tagħna Ġesu, l-Knisja tibqa' tallem dak li qal Ġesu, l-Knisja ma tista' qatt tibdel u tawweġ u tivvinta t-tagħlim tagħha għax tkun titradixxi l-Sidna Ġesu Kristu, il-Knisja tkun fidila lejn il-kelma ta' Ġesu, imma kifet anke Ġesu dil-kelma ma jtijiex bħala siġra lesta, imma jagħtiha bħala żerriegħa li tikber bil-mod. Mela anke aħna eżisti. Biex inkunu fidili lejn Ġesu, noqdu attenti anke minn entużjażmu żejjed illi biex inkunu fidili għal kelma li tagħna Alla, xi kuntant in-nies nispiċċaw inkisruhom flok ngħinuhom. Biex inkunu fidili għal kelma li tagħna Alla, irridu nagħtu din il-kelma li tibda bil-mod b'żerriegħa u dejt nagħmel ħafna enfasi. Għal sfortunatament ċerti persuni li jkunu ankomata fil-bidu tal-mixja tagħhom faċilment ikunu aħna stess illi naqtawlhom qalbhom f'dak li huma jkunu qegħdin jimxu fih. Dil-parabola eżisti dawn kienu ftit riflessjonijiet ġenerali qabel ma neħtlu fid-dettall mbagħad tal dawn l-erba' tipi li fuqhom din iż-żerriegħa taqa'. L-ewwel ħaġa taqa' fuq dawk illi fil-modija u Ġesu stess jgħidu dawk li jisimgħu l-kelma tal-Alla imma ma jifhmuhiex. Imbagħad jiġi x-xitan u jisra dak li jkun inżera f'qalbhom. Ġiġa qed il-bżonn illi l-kelma mhux biss nisimgħuha imma rridu min ifissirilna. U fuq dan issa nixtieq nenfasizza dak li jiġi Ġesu. Li wara li tinżera dil-kelma jiġi il-ħażin ix-xitan sallu qajd ċarli u x-xitan il-ħażin biex jisraq il-kelma. Aħna forsi eżistijej. Għajla nirrealizzaw illi qegħdin fi ġlida ma' xitan. ċerti nies meta semmilhom ġlida ma' xitan jiġihom f'moħħhom sataniżmu, okkult, mamuli, u dawn l-affarijiet kollha li malna qatt nagħmluhom, jew lajn, daw ħafna affarijiet jew superstizzjonijiet illi ħafna nies jemmnu fihom sfortunatament. Imma il-ġlieda eżistijej li n-nisrani għandu ma' xitan hija biex kif inti tisma' l-kelma, ix-xitan jiġi joħodilek minn qalbek. Jiena dejjem ngħid jekk hemm mument meta x-xitan jidħol il-Knisja hija waqt l-omelija. Waqt il-qari tal-Qudiesa. Dak il-ħin jara kif jagħmel biex jisraq il-kelma minn qalb in-nies. Fil-veru sens tal-kelma. Għandna anke l-ġrajja tal-Eden, is-serb simbolu tax-xitan jitkellem ma' Eva biex jisirqilha l-kelma li Alla kien ta'. U x-xitan jisraq il-kelma jew billi jnessijilek, jew billi ġielek tiddubita, jew billi jfissirlek hu. Ifissirlek hu b'mod ħażin, x-xitan jista' jfissirlek il-kelma ta' Alla ta' skur. Ix-xitan lil Ġesu fid-deżert prova jfissirlu l-kelma tal-Alla hu meta beda jekkwotajlu. Beda jfissirlu b'mod ħażin, irid jagħmilha ta' eżeġieta x-xitan. Imma beda jfissirha b'mod ħażin il-Ġesu. Ġesu li hu l-verità kixef dan l-ingan tiegħu. Xi kultant issib nies li jaqbdu jfissru l-kelma tal-Alla kif iridu huma. Noqogħdu attenti eżistijaj. Il-mulejħa lilna Knisja biex tkun tista' tfissrilna hi bl-awtorità kollha li huwa ta'. Fl-istess ħin eżistijaj, il-logħba fina anke tax-xitan fi żminijietna kif iġiel niddubitaw din il-kelma b'dak li qed ngħidulu relativiżmu meta donna l-verità ma teżistix, kulħadd bl-opinjoni tiegħu. Inti taħsibha mod jien naħsibha ieħor inti bqa' b'tiegħek u jien nibqa' b'tiegħi. Meta l-kelma tal-Alla hi l-verità, l-kelma tal-Alla mhix opinjoni. Il-kelma tal-Alla hija verità fil-ħajja tagħna. U aħna li jeżisti li rridu nimxu wara l-mulej Ġesu, irridu nibnu mhux fuq l-opinjoni tan-nies, mhux fuq l-opinjoni pubblika, mhux fuq x'taħseb il-maġġoranza u laqqas xtejt il-minoranza. Aħna rridu nibnu fuq xtejt Ġesu, xejdinna l-kelma tiegħu. Dik biss hi verità. Il-bqija ħafna opinjonijiet li llum ngħidu mod, 10 sin oħra ngħidu mod ieħor, 20 sin oħra nerġgħu ndawru kollox, 30 sin oħra nerġgħu niġu lura dak li qegħdin issa. Iktar hawn l-istorja tal-bniedem hekk jeżisti, dak li aħna narmu riċiklaġġ, nerġgħu nduru għalih.
xi kultant narmu tajjeb, naddu mill-ħażin nerġgħu morru għat-tajjeb. Ġifieri jekk noqogħdu fuq x'jaħsbu l-bnedmin, ħanoqogħdu isna pendlu nduru min-naħa l-oħra. Il-kelma tal-mulej ma titbiddel qatt Ġesu qal, is-sema u l-art jgħaddu ma klimi ma jitbiddilx, kelma tiegħi tibqa'. Ġifieri noqogħdu attenti sistijie li aħna qudiem din il-kelma ma naħallux ix-xitan jisraqilna bid-dubju, billi jnessijilna, billi jfissirilna, billi jġiba isa xejn mhu xejn. Għax ħafna sfortunatament illum it-tagħlim ta' Ġesu tal-Knisja sar għal ħafna biex jagħmlu diskussjoni minnu. Ma nilqgħux bħala dak li huwa verità, triq u ħajja fil-ħajja tagħna. Imma aktar xi ngħidu bħala qafa wassalna l-ħin l-aħwa. Għaldaqstant nixtieqkom dak li minnkom tixtiequ tkomplu taqsmu xi riflessjoni tagħkom tistgħu ċemplu issa fuq 21453 jew inkella tistgħu tibagħtu l-messaġġi tagħkom fuq 79791023. Jekk ma jkunx telefonatu messaġġi inkomplu bir-riflessjoni fuq din il-kelma, però huwa sabiħ li intom kolkom iċ-ċans taqsmu ir-riflessjoni tagħkom ukoll fuq dan is-suġġett. Ok, sakemm nistennew jekk konna xi telefonati ħankompli bir-riflessjoni fuq it-tlet punti oħrajn nistgħu noħorġu minn dil-kelma. Aspetti oħra eżisti li Ġesu jgħidilna illi din il-kelma eżisti taqa' fuq il-blat mhux biss fuq il-modija. U dawk li ta' fuq il-blat Ġesu ma jidawk li jilqawha minnu fih bil-ferħ. Immeruq ma jkollux fih innifsu u għalhekk ftit iddum imbagħad jiġi fuq l-awċ jew isib min iħabbtu minħabba l-kelma u malajr jitfixkel. Hawnhekk għandna tliet elementi eżistejta x'jista' jiġrilna meta aħna nilqgħu l-kelma tal-Alla f'ħajjitna. L-ewwel waħda jista' jkollna ħafna entużjażmu. Issa, li nkunu entużjażmi jeżisti m'hemm xejn ħażin. Naħseb jiena l-Knisja għandha bżonn wisq aktar entużjażmu milli għandna. Il-kelma entużjażmu fis-sens tajjeb tagħha ġejja mill-kelma Griega entheos li ġifieri tkun mimli balla. L-entużjażm vera huwa dak li huwa mimli barra. Però jista' jiġrilna li konna ħafna entużjażmu meta nilqgħu il-kelma tal-Alla fejn fien mort konferenza u laqgħet TikTok, mort laqgħa ta' talpu kellek esperjenza qawwija, kont f'qudies ta' kellek esperjenza ta' Ġesu bomba, no? Jiġifieri tibdija b'ħafna entużjażmu, però ma jkollniex mixja ta' fidi. L-entużjażmu mingħajr mixja ta' fidi huwa perikolus eżisti. Għaliex aħna ma nistgħux nibqgħu fuq dak l-entużjażmu tal-bidu, irridu niżlu l-oroq tagħna fis-sod imbagħad. Ġifieri jekk tibqa' biss entużjast mingħajr ma tagħmel mixja ta' fidi fil-ħajja tiegħek, allura l-kelma li inti tisma' tista' tkun ta' periklu għax titlifha. U din ir-realtà li eżisti bħal għandna diffikultajiet għal min ma jridx jisma' u jilqa' l-kelma, però anke min jilqa' ħajr toqgħod attent issa. Li ma nibdewx biss l-entużjażmu nifqu hemmhekk, imma mill-entużjażmu irdu nagħmlu mixja ta' fidi. Dil-kelma eżistijaj Ġesu qed jgħid tista' titlifha meta inti tgħaddi mill-lawċ fil-ħajja tiegħek. Tgħaddi mill-lawċ, ngħaddu minn mumenti jibsa fil-ħajja. Il-kol kemm aħna ngħaddu mumenti jibsa fil-ħajja. U f'daw il-mumenti inti għandek għażla. Jew tibqa' temmen il-kelma, jew tiċħad il-kelma. Jew tibqa' temmen dak li Ġesu għalinna, jew ma tibqax temmen dak li Ġesu qallek. Issa din hija sfida li għandna bżonn anke l-għajnuna s-sapport ta' xulxin bħala Knisja għaliex hemm l-aspett uman tagħna li faċilment naqtaw qalbna, faċilment niddubitaw, faċilment xi kultant induru kontralla. Għandna bżonn anke s-sapport komunitarju ta' bejnietna sabiex aħna nkomplu nilqgħu dak li l-mulej ikun qiegħed jagħtina. Imbagħad Ġesu jgħid ukoll li dawn jistgħu jitilfu dil-kelma għax jiġu mħabbtin minħabba l-kelma stess, ċe persekuzzjoni u din hija xi ħaġa li fi żminijiet naqt iżżid eżisti. Illum jippersegwitawk għax int nisrani. Joħduha kontra tiegħek għax għandek valur insara. Joħduha kontra tiegħek għax għandek prinċipji sodi mibnija fuq dak li għamel bniedem verament bniedem, bniedem kif maħluq fi xbija Alla, bniedem b'viżjoni nisranija. Joħduha kontra tiegħek, iħabtuk minħabba l-kelma. Jadduk bizmin fuq ix-xogħol, jgħidluk fuq Facebook, jiktbu kontrik fuq il-gazzetta, iwaqqagħ ċajt mal-ħbieb. Eżisti, din hija realtà li aħna llum il-ġurnata qegħdin ngħaddu minnha fi żminijietna. U Ġesu qed jgħid isma'għdu attenti li mhux meta jippersegwitawkom minħabba l-kelma, titilfu l-kelma. U din rrid niftu ħajnejn kull xulxin eżisti llum il-ġurnata. Kemm persuni anke jiena tqajt magħhom jagħmlu esperjenza qawwija ta' Ġesu,
Diż-żerrija jilqawha b'mod tajjeb, imma kif jibda daqsxejn ta' persekuzzjoni, mela jibżgħu għal ġildhom, jitilqu kollox, u jitilqu l-ġissu ma' kollox. Jirnoqdu ħafna attenti u nagħmlu kuraġġ u ngħinu xulxin. Qabel ma nkompli b'riflessjoni però għandna messaġġ naqsmu magħkom jgħidilna It is true the devil takes away the word of God from us. I always forget what I hear. What can I do? God bless. Importanti ħafna eżisti li aħna nagħmlu. San George Preka kienu ħobb jagħmel ħafna l-eżerċizzju tal-memorja, maħut ukoll anke mill-ispiritwalità ta' Sant Ignazju fl-eżerċizzju spiritwali tiegħu. Illi aħna rridu nsibu dawk il-modi biex ma ninsux il-kelma. Illum għandna ħafna modi eżisti. Illum jista' jkollok il-kelma talla fil-mobile. Dak il-kelma talla fuq il-computer, tista' tipprintja siltiet li jkunu laqtuk u twaħħalhom mal-friġġ, tista' taqbad il-Vanġelu tal-ħadd u tippreparah qabel ma tmur il-qudiesa permezz tal-missalin, tista' ġġib il-karta li ssib fuq il-bank bil-qart il-qudies, iġġibha miegħek, tħalliha hemmhekk fejn tara fil-kċina jew fuq l-iskrivanija fl-uffiċċju biex issib mument u terġa' taqra dik il-kelma matul il-ġurnata, matul il-ġimgħa. Jiġifieri hemm tant modi kif aħna eżistejlhom il-ġurnata nistu anke din il-kelma ma ninsawiex, jiġifieri jridu nagħmlu l-parti tagħna fuqha. U nitolbu wkoll anke l-Ispirtu Santu li Ġesu qalilna huwa jfakkarkom dak kollu li qedtilkom jien. Xogħol l-Ispirtu Santu huwa li jfakkarna. Allura importanti ħafna li aħna nitolbu l-Ispirtu Santu ifakkarna fil-kelma. Messaġġ ieħor qed jgħidilna bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smawiet u ma jerġgħux lura mnejn ġew bla ma jsaqqu l-art, hekk jiġri minn kemmti hija toħroġ minn fommi ma terġax lura vojta mingħajr ma tagħmel dak li jien nibata tagħmel. Din hija kwotazzjoni eżistijej mill-profeta Eżajija kapitlu 55 fejn jurina din il-qawwa tal-kelma. Hija nirringrazzja il-minbattilna dal-messaġġ biex ifakkarna anke dak li jgħid dan il-profeta li turi dak li kont qed ngħidilkom kif il-kelma bħala żerrija għandha il-qawwa minnha infisha. Sakemm konna messaġġi u telefonati oħrajn, nibqgħu nirriflettu kont qed ngħidilkom eżisti l-bżonn li aħna ma nitilfux il-kelma quddiem il-persekuzzjoni, nagħmlu kuraġġ. Qed jgħidulna telefonata. Hello. Hello. Hello, Fadilo. Ħaġa nirringrazzjak tal-li qed tittina dat-talimek sabiħu tajjeb. Imma jien xtaqt insaqsik ħaġa oħra. Ħajli sinjura. Ħanajlek, Ina Marija, ħanajlek. Pereżempju jien nisma' qudiesa. U l-ewwel taf inti noffriha għall-eruħ tal-purgatorju. U mbagħad noffriha pereżempju għall-missjonarji, għall-morda, pereżempju għal tal-familja. Issa dik inħanġini dar ħsieb, għad imma dil-quddiesa tiegħi. Kif jista' jkun tmur għal kulħadd? Taf kif? Il-bambin jista' jqassama hekk. Tista' taqta' u nwieġbek taħli nagħtu spazju. Mela le, thank you. Ekk, ningrazzjak ta' dil-mistoqsija tiegħek m'għandix taqsam ma' suġġett tagħna ma' weġbuha. Il-mistoqsija tiegħek għandha tkun mhux kif jista' jkun dil-quddiesa jkollha dawl ħanidwek l-intenzjoni tagħha. Kif tista' ma tkunx hekk? Eżisti, għaliex aħna il-quddiesa m'għandha l-ebda limitu, l-ebda limitu dak il-mulej jagħmel. Aħna fil-quddies ngħixu neħtlu fis-sagrifiċċju mill-ġdid ta' Kristu fuq il-Kalvarju. U l-merti ta' Ġesu, il-grazzja li Ġesu ta' fuq is-salib m'għandax limitu, ġifieri ma nistgħux nagħmlu limitu għal xiex aħna fil-qalb tagħna noffru l-quddiesa, anzi l-lista tagħkom żiduha, però qabel tolbu ftit l-Ispirtu Santu u l-Omna Marija, inebħukom ftit huma wkoll għal xiex eżatt għandkom titolbu f'kull Ewkaristija, f'kull quddiesa. Però huwa importanti ħafna eżisti, m'hemmx limitu għal xiex aħna noffru l-quddiesa. Min għandna fuq il-linja? Hello, nsellimlek Fadil. Nsellimlek. Jiena ħana mistoqsija ma nafx trid ġibni. Il-weekend li għadda taf li kien dak l-Evanġelju tal-Apokalissi. Iva? Issa fuq mod disa l-ħadd. Ta' sibt għalli u simboliku, tal-ħadd bħala fatt. Li min sa nemmen jien. Mela, tista' taqta' unwiġbek. Taħi. Mela, ara, id-diskors li kenna fil-Vanġelu tal-ħadd li għadda l-kelma, dana huwa case in point kif il-kelma jridu nibqgħu nfissruha. Id-diskors apokalittiku illi fil-Bibja insibuh fl-Antik Testament primarjament fil-ktieb tal-profeta Daniel. Insibuh lejn l-aħħar tal-Evanġeli sinottiċi, ġifieri Marku, Mattew u Luqa, u nsibuh fl-aħħar ktieb tar-Rivelazzjonijiet l-Apokalissi tal-Bibja. Issa, dan id-diskors huwa diskors simboliku, letterali, jew diskors affarijiet se jiġru letteralment kif hemm miktuba. Il-ħsieb tal-Evanġelisti eżistijej meta nkitbu ma kinux qegħdin jitkellmu minn ħaġa letterali.
Dana mhux qed ngħidu jien il-Papa kombinazzjoni nhar il-ħadd li għadda għamel diskors fuq hekk ukoll. Jekk taqraw l-ħsieb tal-Angelus tal-Papa tal-ħadd li għadda jitkellem minn din ix-xju. It-taqlib kollu li jissemma ix-xemx tiddalla mill-qamar jitlef id-dija tiegħu il-kwikeb tas-sema jaqgħu kien hemm taqlib fl-ajru, dik il-ewwel parti li qrajna mill-Evanġelu ta' San Mark il-ħadd li għadda. Propju, hija din il-bidla kozmika, x'inhu l-punt kollu? M'għandix ħin nispjega fit-tul hawnhekk, ma ħafna interessanti jkun ċans nispjegaw. Jiġifieri il-ħolqien kollu se jieħu xejra ġdida se jkun taħt bin il-bniedem issa dik li ħanit il-kelma però insewa anakelefiosis ngħidula bil-Grik, jiġifieri kollox ħajkun taħt Ġesu. Il-punt huwa dan, hemm ir-realtà kif nafuha issa. Hemm ir-realtà ġdida meta Kristu ħajsaltan fuq kollox. Biex ngħaddu minn din realtà għar-realtà ġdida irridu ngħaddu mid-tbatija, mis-salib, mill-persekuzzjoni hemm l-istassieħa ta' Ġesu li jkompli jsemmi fid-diskors tiegħu. Jiġifieri il-punt il-messaġġ tal-Vanġelu li kellna l-ħadd li għadda kien dan mhux illi qed jgħidilna l-isma' l-Vanġelu qas jitkellem mill-aħħar tad-dinja fi anfisha, jitkellem minn din il-bidla bejn ir-realtà kif nafuha issa, bid-tbatija kollha li hemm fiha, bit-taħwit kollu li hemm fiha, kif din issa ħad tiġi kollha kemm mibdula taħt il-miġja ta' bin il-bniedem f'Sidna Ġesu Kristu. Ġifieri dak huwa l-messaġġ ċentrali li kellna il-ħadd li għadda. Il-kelma Talla ma kienx qed titkellem minn xi ħaġa litterali, imma qed titkellem minn dan is-simboliżmu biex jurina il-bidliet kollha li jridu jseħħu. Issa se jseħħ fir-realtà anke mill-aspett fiżiku, ġeografiku, eċetera. Il-Bibja ma tinteressax li tkellimna fuq dak l-aspett fi anfisha. Jiġifieri nistaqsu affarijiet xi drabi li l-kelma Talla ma tkunx qed titkellem dwarhom u din noqogħdu attenti minnha. Min għandna fuq il-linja? Hello? Hello? Paċi miegħek, Sinjura. Ħambaxxir rejt. Jekk jogħġbok taħi. Il-paċi miegħek u proset sa dad-diskorsu sabiħ li tajdinna. U jien kombinazzjoni l-bambini li nisimgħek għax taħt ir-rejda u ġejt inti. Għajdi, Sinjura. Ħanajdlek fada, jiena waħda nħobb ħafna l-Ġesu u l-Madonna, mur qudiesa u ngħix ħajja il-familja insomma kemm iż-żewġin imma mħabbta bi u xort ma insomma. Però għaddej minn inkwit ħafna kbir. Inkwit kbir, ma nistax noqgħod ngħidulek fuq. U laqasu f'postu tgħidu fuq radio. Imma kew qegħdin nimwiċċin mhux ngħidulek. Imma u nitolbu ħafna l-mulej biex jipprova jisibilna triq minn fejn għaddu minna. U taf kemm nitlob u r-raġel jitlob. Imma kultant nibda ngħid mhux qed jismana, mulej. Ma nafx ma għandu xaqsam ma dil-bit. Inwiġbek kwan se ċempilt sejr ma wiġbekx. Mela li belqat kollha tista' taqtana ċans il-ħadd ieħor u nwiġbek. Ara sisti, meta aħna nitolbu u nħossu lil mulej xi kontrabi ma jwiġibniex fil-ħajja tagħna. Importanti sisti, kont li ta' kemm xi ngħidilkom affarijiet illi aħna Ġesu ħafna drabi irridu jagħtina is-soluzzjonijiet. Però fir-realtà il-mulej jagħtina tensjonijiet. Għaliex is-salib fil-ħajja tagħna, d-tbatija tagħna hija tensjoni. U xi drabi aħna rridu dejjem il-Alla joħroġna mit-tensjoni tal-ħajja, mentri l-mulej xi drabi rid jurina kif ngħixu it-tensjoni fil-ħajja, kif nibqgħu fidili lejh fil-problemi tagħna, kif nibqgħu nħobbuh fis-slaleb tagħna, kif nibqgħu nemmnu fih meta ngħaddu mill-prova tal-ħajja kif kien iħobb San George prega fil-prova kollox. Aħna kieku nistgħu l-mulej jridu jeħlisna minn kollox. Mentri xi drabi l-mulej ħallina ngħaddu minn dawn l-affarijiet għax hemmhekk Alla jiffurmana. Xi kultant aħna rridu lil Alla jibdel iċ-ċirkustanzi u xi drabi Alla jrid jibdel lilna fiċ-ċirkustanzi tal-ħajja tagħna. Jiġifieri importanti li aħna jkollna din l-intwizzjoni spiritwali, din il-viżjoni interjuri ta' kif Alla jaħdem mal-bniedem. Ċertament hemm ċirkustanzi illi hemm ċirkustanzi fejn il-mulej jista' jibdel il-ċirkostanzi tal-ħajja tagħna. U ġiedi għamilha l-mulej Ġesu. Jiena rajtu diversi drabi l-mulej anke bit-talb ifejjaq persuni, jeħles persuni minn spirti ħżiena, jibdel ċirkostanzi. Però mhux dejjem tkun dik it-triq li l-mulej jkollu għalina, għax drabi jkun irid jibdel lilna fuq livelli iktar profondi. Allura dejjem ngħidulhom isma' aħna dejjem nittamaw fil-grazzja tal-Alla li tgħin tibdel eċetera. Però x'aktarx għandna bżonn nieħdlu fina nfusna u flok tgħidlu mulej ibdel dik ċirkustanza, ibdel ftit il-mistoqsija tiegħek jew talba, jgħidlu mulej, xi trid li nibdel jien jew li inti tibdel fija f'din iċ-ċirkustanza. Flok tgħidlu mulej, ibdel ir-realtà, jgħidlu mulej, ibdel lili f'din ir-realtà. Ovvjament dit waħda hija aktar diffiċli eżisti. Però
aħna il-pjan tal-għalina li nsiru qaddisin. Mhux li jkollna triq faċli, darba kif qal xi ħadd, God didn't promise a safe journey, he promised a safe landing. Alla ma wedniex vjaġġ tajjeb, imma illi meta nillendjaw tajjeb, jekk nimxu miegħu. Ma nafx għandix nieħdu naqraw il-messaġġi, Charles? Ok, mela. Malajr għax sar il-ħin irridu nagħlqu. Mela, ma nafx għaliex ma taddar jien tant persistenti fuq il-kelma Alla u meta nkun fuq ix-xogħol ma nkunx dejjem xhieda jew kapaċi nagħti risposti li jien xhieda Alla. Wara li nkun waħdi ngħid li rid tinwieġeb mod aħjar, allura għaliex ma jgħinix l-Ispirtu Santu f'dawn il-waqtiet. Jista' jkun li qed jgħinek u int m'intix tinduna, forsi fuq il-post tax-xogħol il-mulej mhux tant titkellem iridek, imma jridek tkun ta' eżempju. Ara ftit u xejlek hekk. Mela, allura x'kien dak li qal San George Preka fuq 3 tim ta' dlam? Hija mistoqsija interessanti ħafna, m'għandniex il-ħin niweġbuha u mhux qed ngħidlek biex naħrab mill-mistoqsija, għax kwistjoni ta' 3 tim ta' dlam mhijiex xi ħaġa li tmiss biss ma' Don George, hemm letteratura sħiħa anke pubblikazzjoni Italjani, Giorni di Buio, għandna diversi persuni li għamlu referenza liha, anke u Malta mhux Don George biss għamlu referenza liha, imma mhux xi ħaġa li wieħed jaqbad iweġibha hekk 50 sekondi, ġifieri nippreferi ma ngħid xejn għax il-ftit li tgħid jagħmel iktar ħsara milli ġid fuqhom. Bonġur kulħadd, jiena kelli ħafna nkwiet imma xorta bqajt nimxi mal-mulej u l-mulej għalali grazzja imma xorta bqajt nipprova nagħmel it-tajjeb. Grazzi mulej, grazzi ta' din l-intwizzjoni tan sabiħa illi meta għaddej mitbatija in tibqa' għamel it-tajjeb. Il-mulej jippremjak tagħha. Misaġġ ieħor qed jgħidilna Bonġu, il-versi li ġewni dal-għodu huwa Daniel kapitlu 3 vers 40. Ħajkun hekk illum is-sagrifiċċju tagħna quddiemek u jalla nimxu għal kollox warajk għax ma jitħawdu qatt dawk li jattamaw fik. Grazzi mill-qalb tal-qsamt magħna din il-verità tal-kelma. Ħanifqu hawnhekk eżistijej qabel ma nagħlaq xtaqt nagħmlilkom stedina sabiex naqdu fl-imkien. Ħan nisimgħu dil-kelma nagħmlu esperjenza qawwija ta' Ġesu fil-laqgħa tat-talb tal-Mirli Miss fl-14 ta' Diċembru fis-7:30 ta' filgħaxija fil-Knisja ta' Gwarda Manġa Fatima. Ejjew naqdu miegħi flimkien ġibu l-min tridu magħkom u jilaqgħu miftaħ kulħadd biex tesperjenzaw żgur il-Ġesu kif għamlu ħafna li jattendew il-laqgħat. Ukoll għandi avviż partikolari għal ħutna Lawċin fit-30 ta' Novembru fis-7 ta' filgħaxija fil-Knisja ta' Ġesu Nazzarenu ix-Xara Għawdex ħankun qiegħed hemmhekk immexxu adorazzjoni mument ta' talb fejn qed inħeġġu l-Lawċin ħajnaqdu flimkien ma tantx kien opportunità li nkunu nagħmlu daw il-laqgħa Għawdex però għandna dan iċ-ċans eżistij ejjew naħtfuh ħalli nagħmlu l-esperjenza ħajja u qawwija ta' Ġesu fostna. Il-mulej jagħtikom islem. Fl-istudio smana kellna l-Fader Heidel Williams li wasselna talim rigward l-affarijiet kom tempa l-patta issa.